Fit-tmiem il-ġimgħa kienu għaddejjin l-aħħar preparamenti qabel ma tnejn filgħaxija l-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna jippreżenta l-ewwel budget ta' dan il-Gvern. Kif ħabbar il-Prim Ministru Joseph Muscat il-ħadd filgħodu f'ħal-qorm il-budget ippreżentat it-tnejn għas-sena d-dieħla se jkun wieħed li joħloq il-ġid. Dan għandu jwassal għal Malta iktar b'saħħitha u Malta aktar ġusta. Dan il-budget huwa dwar in-nies, budget li huwa ta' dawk in-nies li jridu jaħdmu, budget illi fuq kollox iħares il-familja. Kull miżura sew fil-programm elettorali u issa fil-pjan ta' gvern u iktar f'dan il-budget hija l-familja. Kwalinkwa ħaġa li qed nagħmlu, kull miżura jekk rigward l-enerġija biex naqtaw it-tariffi, rigward illi x-xogħol tagħhom jirrendi iżjed, il-mod illi fejn hemm familji b'nies bi bżonni speċjali, anzjani, pensjonanti, studenti għall-istipendi. Tħares fejn tħares dan huwa kollox jispiċċa fuq il-familja. Il-ġid li ser jinħoloq f'dan il-budget imbagħad irid jitqassam mod ġust f'soċjetà li tpoġġi servizzi soċjali fuq sisin sodi u sostenibbli. Għalhekk mistennija jitħabbru wkoll miżuri li jindirizzaw l-anzjani, persuni b'diżabilità u vulnerabbli oħra. Se jkun budget infassal fuq pjan il jaqta l-ħela u l-burokrazija u li qed ispinta lill-familji middle class b'inizjattivi ġodda illi ħallu aktar flus fil-but tan-nies. Dan il-budget se jdaħħal fis-seħħ il-weda elettorali tal-Partit Laburista li minn Marzu li ġej il-konti tad-dawl għall-familji ser jorħsu b'medja ta' 25% fil-waqt illi dawk tal-ilma jorħsu b'medja ta' 5%. Miżura li ma' ħafna oħrajn jinċentivaw ix-xogħol u jippremjaw il-bżulija tal-ħaddiema Maltin u Awċin anke dawk li jridu jaħdmu iżda qed isibuha diffiċli li jitlu fid-dinja tax-xogħol, partikolarment persuni bejn il-45 u l-65 sena, in-nisa u anke żgħażagħ, fost oħrajn bl-introduzzjoni ta' servizz ta' childcare għal kulħadd kif ukoll inizjattivi biex jinħoloq xogħol fawdex għall-Awċin. Il-budget mistenni jinkludi wkoll pjan għall-immaniġġar ta' traffiku u strateġija ta' kif se jiġu indirizzati n-nuqqasijiet serji illi wired dan il-Gvern fil-qasam tas-saħħa.